L-eks kandidat nazzjonalista Herman Schiavone ħabbar illi mhux se jitħalla jikkontesta l-elezzjoni ġenerali illi ġejja mal-Partit Nazzjonalista. Jiena qiegħed kont fil-politika biex inservi u inservi lin-nies permezz tal-partit. Il-partit illum għalli illi m'għandux bżonn is-servizz tiegħi. F'konferenza tal-aħbarijiet urġenti quddiem id-Dar Ċentrali, viżibilment emozzjonat, Schiavone qal li din id-deċiżjoni ttieħdet fil-konfront tiegħu minkejja li 3 snin ilu Lorenz Gonzi qallu biex jibda jaħdem fil-5 distrett. 3 snin ilu jiena kont iltqajt mal-Prim Ministru u l-Prim Ministru kien qalli biex nibda naħdem fid-distrett u allura illum bir-raġun kollu wara li għamilt 3 snin naħdem fid-distrett in-nies qed jistaqsu x'inhi r-raġuni illi jiena m'iniex nikkontesta. Schiavone jgħid li qobda lill Prim Ministru u f'dawn it-3 snin laħaq dar nofs id-distrett, jiġifieri Ħal Safi, Iż-Żurrieq, Marsaxlok u Berżebbuġa. F'Lulju tal-2009 fejn iddiskutejna jekk għandix inkun kandidat u talabni li nibda naħdem. Jiena bdejt naħdem il-undur u żort naħseb nofs id-distrett kont jekk mhux iżjed. Herman Schiavone jinsisti li ma jafx għala mhux se jitħalla jikkontesta l-elezzjoni ġenerali mal-Partit Nazzjonalista. Jiena m'għamilt l-ebda reat, jiena dejjem kont leali lejn il-partit, jiena nħobb il-partit, jien nibqa' leali lejn il-partit, però għandi obbligu iktar ikbar lejn il-familja tiegħi. L-unika raġuni li jista' jaħseb fija hija li baqa' ma ffirmax dikjarazzjoni li talbu jiffirma l-Partit Nazzjonalista biex jirtira l-allegazzjonijiet li l-Partit Nazzjonalista ħass li huwa għamel fil-konfront ta' Franco De Bono dwar ittra anonima li ntbagħtet fl-2003. Filwaqt li irringrazzja lil Edi Fenekadami għaliex fi kliemu taħ l-opportunità biex ikun fil-politika għall-aħħar 30 sena, ma semma qatt b'mod pożittiv lil Lorenz Gonzi. Insellem in-nies tal-5 distrett illi jien għamilt ħilti biex inservi lil kull min talab is-servizz tiegħi. Herman Schiavone der li huwa imweġġa ħafna bid-deċiżjoni illi ħa il-Partit Nazzjonalista. Kieku inti ma tweġġax mhux kulħadd taddem u l-għamlu jiena illi nimilita fil-partit 30 sena. Illum hija naħseb l-aħħar ġurnata illi se nservi bħala politiku min għadar nibda ħajja ġdida. Dan kien il-messaġġ li Herman Schiavone talab lil mezzi tax-xandir sabiex iwasslu lil kostitwenti tiegħu tal-5 distrett elettorali. Jien għamilt ħilti biex inservikom, għamilt ħilti biex nagħmel id-dover tiegħi bħala kandidat, jiddispjaċina ħafna illi mhux ser inkun fuq il-lista tal-partit u naqsek insellmilhom u ningrazzjahom ħafna ta' kemm laqgħuni.